tirritorna l-5 darba il-Valletta Pageant of the Seas din is-sena bit-tema Insalvaw l-ibħra tagħna. L-ispettaklu se jinkludi show kbir fuq il-baħar magħmul minn waħda mill-akbar funtani tal-ilma, lob tan-nar sinkronizzat u spettaklu ta' dawl fil-port il-kbir. Fl-istess waqt, l-ispettaklu se jiżewwaq bi projezzjonijiet fuq is-swar ta' Sant'Angelo b'tema ambjentali li tinkludi wkoll mużika oriġinali ta' Cyprien Kassar. Iċ-Chairman tal-Aġenzija Kulturali għall-Belt Valletta Jason Mikallef qal li l-pubbliku huwa mistieden isegwi dan l-ispettaklu is-sibt li ġej minn Xatt il-Barriera fiż-żona tal-Ies fil-Belt Valletta. Pereżempju għandna kollaborazzjoni mill-Isbaħ ma' kumpanija multinazzjonali li tispeċjalizza fil-funtani tal-baħar u allura l-ispettaklu mhux biss marbut mal-baħar imma u dajjes naturalment wieħed jistenna mill-Valletta Pageant of the Seas imma din is-sena ser inkunu qegħdin nintroduċu għall-ewwel darba metri twal ħafna ta' funtani taħt wiċċ il-baħar li naturalment se jagħmlu spettaklu. Żied jgħid li t-tema Save the Sea intażlet fl-isfond tat-teddida ambjentali fl-ibħra madwar id-dinja, fosthom bil-plastik u l-microplastics li jispiċċaw fil-baħar u jittieklu mill-ħut. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għat-Turiżmu Gavin Gulija wera l-fema li dan l-avveniment jenfasizza żbuħija tal-Belt Kapitali li se titgawda mit-turisti b'mod mill-aktar uniku.